Il-ħadd tal-ħabta ta' nofsinhar tresaq il-qorti l-Libjan li nhar il-ġimgħa li għadda ħarab mill-kustodja tal-pulizija waqt li kien fl-Assa ta' Ħalqormi. Unżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li ħarab mill-kustodja tal-pulizija. Abdul Salam Ben Hamed ta' 45 sena li jaħdem bħala mekkanik ġie arrestat ftit iktar minn 24 siegħa wara li ħarab. Huwa nqabad is-sibt mill-pulizija fil-Park and Ride ta' Ħalqormi. Il-Libjan residenti Bormla kien akkużat mill-Ispettur Alfredo Manġon li nhar il-ġimgħa 28 ta' Diċembru seraq vettura u li kkawża ħsarat fuq l-istess vettura. Kif ukoll li nhar il-ġimgħa li għadda ħarab mill-kustodja tal-Kuntistabli tal-Pulizija waqt li kien immanettjat fl-Assa ta' Ħalqormi. U kien akkużat ukoll li kiser il-kundizzjonijiet imposti fuqu mill-qorti meta kien ingħata l-libertà proviżorja f'Ottubru li għadda b'depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro. Abdul Salam Ben Hamed ċaħat l-akkużi miġġuba kontrih u ma natax il-ħelsien mill-arrest.